Il-bdiewa u r-raħħala full-time se jgawdu minn tnaqqis tal-kontribuzzjoni tas-sigurtà soċjali, jiġifieri l-bolla, tnaqqis minn 15 għal 12%. B'hekk kull bidwi se jħallas medja ta' madwar 520 euro anqas fis-sena f'bolla. Matul is-sena d-dieħla se jitkompla l-proġett tad-daħla għall-Belt Valletta, bil-mira tal-Gvern tkun li dan jitlesta sas-sena 2013, filwaqt li wara li diġà qed naraw ir-riżultati fuq is-swar tal-Birgu, il-Belt u l-Imdina, is-sena d-dieħla se jitkompla l-proġett ambizzjuż tar-restawr tas-swar b'investiment ta' 36 miljun euro. Is-sena d-dieħla mistenni tlesta x-xogħol ta' pavimentar fil-Belt Valletta. Se jibdew ukoll xogħlijiet ta' tisbieħ fil-baċir numru 1 f'Bormla u l-bini storiku tal-madwar, fil-Forti ta' Sant'Irmu, fil-Pixkerija u dak li sal-lum huwa l-Isptar Ser Paul Boffa. Fondi biex jitkompla r-restawra tal-faċċati tal-Berġa ta' Kastilja u l-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta, waqt li se jitnieda proġett ambizzjuż fil-Kolakkjo fil-Birgu. Investiment f'Water Park f'Buġibba u se jitkompla x-xogħol fuq Park Nazzjonali f'Xor Pelagin. Matul is-sena d-dieħla se tkompli wkoll ir-riforma fil-kunsilli lokali li se jgawdu minn 32 miljun euro f'allokazzjoni finanzjarja diretta biex ikunu mejjuna fir-restawr tal-postijiet storiċi, fit-tisbieħ taċ-ċentri urbani u xogħlijiet f'żoni rurali biex iżidu l-aċċessibilità ta' postijiet pubbliċi, fit-twettiq bl-iskema ta' proġetti f'lokalitajiet żgħar, biex jinvestu f'enerġija alternattiva, biex joffru aktar korsijiet ta' tagħlim tul il-ħajja, biex il-libreriji lokali jixtru aktar kodba ġodda, fl-organizzazzjoni ta' attivitajiet kulturali u biex ikunu organizzati aktar attivitajiet sportivi. Dan wara li matul l-ewwel sentejn ta' din il-leġislatura, il-kunsilli lokali gawdew minn 67.2 miljun euro bejniethom. Fl-istess ħin is-sena d-dieħla se jkunu mnedija numru ta' inizjattivi li bihom il-kunsilli lokali se jkunu jistgħu jieħdu ħsieb il-partijiet komuni ta' appartamenti tal-Gvern u jipprovdu servizzi ta' childminding għat-tfal li jaslu kmieni jew jitilqu tard mill-iskola fejn jattendu. Il-Gvern se jalloka 9 miljun euro għal kofinanzjament ta' proġetti tal-Unjoni Ewropea, waqt li fid-dawl tal-prinċipju ta' min iħammeġ iħallas se tkun qed tiddaħħal sisa ta' 9 euro fuq kull tunnellata siment. Jitkompla l-proġett ambizzjuż biex il-miżbliet il-malluqa tal-Matab u t-Tfulija u l-Qortin Fawdex jinbidlu f'parks tal-rikreazzjoni tal-familji b'investiment ta' 26 miljun euro. 3.7 miljun euro se jkunu qed jiġu investiti f'impjant ta' trattament ta' skart perikolus biex jittaffa l-impatt ta' żidiet fil-prezzijiet internazzjonali tal-qmugħ u ċ-ċereali, il-Gvern alloka fond ta' 400,000 euro. Fil-budget ħabbar ukoll li se jinfetħu 3 swieq oħra tal-bdiewa bħal dak li nfetaħ f'Taqali, magħrufin bħala Farmers Markets. Budget li jħeġġeġ lil Maltin u l-Awċin jagħmlu użu aħjar mill-art pubblika. B'hekk il-Gvern qed jiddedika 3 miljun euro għal ħlasijiet ta' esproprjazzjoni ta' artijiet tal-Home Ownership Schemes, proċess li jqum ħafna flus u li fih diversi komplikazzjonijiet legali. Fl-istess ħin se tkun għaddejja it-tieni fażi tal-Politika Nazzjonali għall-Ambjent, waqt li titkompla il-ħidma tar-riforma tal-MEPA.